Il-Maġistrat Gabriella Vella applikat biex tieħu promozzjoni u ssir imħallef skont il-proċess kif tiġi aġġudikata minn kumitat apposta. Bir-riformi li twettqu fil-qasam ġudizzjarji fl-aħħar snin, il-proċess għal ħatra ta' ġudikant kemm ta' mħallef kif ukoll ta' maġistrat isir mill-kumitat dwar il-ħatriet tal-ġudikatura wara li ssir sejħa pubblika. Dan il-kumitat mmexxi mill-Prim Mħallef u jinkludi żewġ membri eletti minn fost l-imħallfin, membru ieħor elett minn fost il-maġistrati, l-Awtur Ġenerali, l-Ombudsman u mill-President tal-Kamra tal-Avukati. Il-Kumitat jevalwa l-kandidati kollha eliġibbli u jippreżenta l-President ta' Malta lista tliet tismijiet għal kull kariga vakanti. Id-deċiżjoni finali dwar min għandu jinħatar bħala ġudikant tibqa' fidel President. Gabriella Vella tibqa' magħrufa li mexxiet l-inkjesta mimlija taħwit u kontroversi dwar l-istarijiet u swit lil pajjiż iżjed minn 11 miljun euro. Minn barra diversi rapporti minn One News fost l-oħrajn dwar dubji serji fil-ħlasijiet u fil-metodi użati bbażati fuq leaks mill-istess inkjesta, l-esperti mqabbdin Maġistrat Vella li kitbu ir-rapport finali issa laqqas biss iridu jiġdu fil-qorti. Kienet il-Gazzetta Torċa li żvelat li Vella kienet fost numru ta' maġistrati u membri tal-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali li applikaw biex jimlew wieħed miż-żewġ postijiet vakanti ta' mħallef l ħareġ il-Gvern. One News taqsal il-Ministru għall-Ġustizzja Ġunitin Attar dwar dan waqt li ma kummentanx dwar xi kandidata speċifika għalli jistenna li l-Kumitat għal ħatrid dwar il-ġudikatura jassigura li l-proċess ikun nieqes minn kontroversi. Nistenna bħala Ministru tal-Ġustizzja li minn għandu l-funzjoni issa l-Kumitat għal ħatrid tal-ġudikaturi. Ġudikatura ikun qed jassumi l-funzjoni tiegħu u jrid jassigura kemm jista' jkun li l-proċess ikun nieqes minn kull kontroversja pubblika u biex jassigura li tkun nieqes minn kull kontroversja pubblika jrid jevita illi b'xi mod jew ieħor jaħtar persuni li kienu fiċ-ċentru jew għadhom fiċ-ċentru ta' ċertu kontroversi. Dwar id-dowmin biex iħattru aktar membri tal-ġudikatura, il-Ministru Attart qal li kienet jittama li wara li ħarġet is-sejħa pubblika għal żewġ imħalfin u żewġ maġistrati ġodda dawn ikunu f'posthom sal-bidu tas-sena forensi biex jonqos iżjed id-dowmin fil-proċessi quddiem il-qrati.